Id-deċiżjoni ta' Roberta Metsola li tibqa' fi Brussell bħala President tal-Parlament Ewropew ġiet tard wisq wara li fl-aħħar snin konvenjentament għażlet li żżomm lil Partit Nazzjonalista fuq ix-xwiek, xi ħaġa li waslet għar riżenja ta' Bernard Grech minn kap din il-ġimgħa skont Ray Bezzina li kien magħżul mill-istess Grech bħala lejt il-leminija tiegħu. F'kitba fuq il-Gazzetta Malta Today, Bezzina qal li fl-aħħar snin Bernard Grech kellu jiffaċċja il-popolarità ta' Roberta Metsola, indikazzjoni li kien anke fid-del tagħha waqt li din qolliet l-aspettattivi ta' nazzjonalisti kollha biex issa riżultat biss f'tama falsa fi kliem Bezzina stess u semma wkoll kif meta s-sena li għaddiet ikkampanjat għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'pajjiżna Metsola rreklamat lilha nnifisha bi flus Ewropej bħala l-unika tama għal Malta waqt li organizzat attività għal eluf ta' partitari bil-kelma hope tispikka wara fuq il-park. Bezzina għalli tħabbira issa ta' Metsola li tibqa' ikkakmata ma' siġġu fi Brussell mhijiex sorpriża għalih laqqas. Ir-rakkonta li hu fl-aħħar snin kien fl-istess kamra ma' Grech meta talab lil Metsola direttament biex tikkontesta bħala kandidata nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, iżda din laqqas biss weġbitu. F'din il-kitba ta' opinjoni l-istrateġista ta' Bernard Grech għalli kemm il-darba tkellem ma' nies qrib Metsola biex jinfurmhom lil kap lest jirriżenja biex tilħaqi. Bezzina wkoll kellu messaġġ għal Partit Nazzjonalista dwar ftehimiet li jsiru minn taħt u li kapaċi joħolqu biss aktar kaos fih danu.